Il-Ministeru għall-Familja ppreżenta emendi fil-liġi dwar adozzjonijiet lokali għal konsultazzjoni pubblika. Dan tħabbar f'konferenza tal-aħbarijiet fejn fiha ġie enfasizzat il-bżonn li l-proċess ta' adozzjoni jkun wieħed aktar miftuħ u komdu għal min irid jadotta. Id-dekan tal-Fakultà Tisħiħ tas-Soċjetà fl-Università l-Professur Andrew Azzoppardi qal li justmat li f'Malta hawn madwar 500 tifel u tifla taħt is-sistema ta' kura alternattiva u għalhekk li meta niġu għall proċess tal-adozzjoni jrid ikun hemm ċertezza li dan huwa wieħed sigur u li jħares l-aspetti kollha ta' saħħa tul it-tranzizzjoni. B'hekk f'din il-konsultazzjoni se tkun proposta regolazzjoni tal-adozzjoni miftuħa. Dan hekk kif il-liġi kurrenti tipprovdi biss il-possibilità li jkun hemm adozzjoni miftuħa iżda ma tirregolax l-istess adozzjoni f'aktar dettall. Qed ikun propost fost oħrajn li tiġi studjata l-kwistjoni tal-kunjom tal-minuri wara li jiġu adottati, id-definizzjoni ċara ta' responsabbiltajiet tal-entitajiet kollha konċernati u servizzi speċjalizzati li jappoġġjaw lil minuri u l-ġenituri naturali biex jgħaddu minn din it-tranzizzjoni kif spjegat il-konsulent legali Daniela Azzoppardi Bonanno. U servizzi wkoll għal ġenituri naturali biex ngħinuhom jaffaċċjaw din ir-realtà. Ħanifokaw ukoll fuq l-irwoli tal-professjonisti x'inhu mitlub minn kull professjonist biex ovvjament kulħadd ikollu d-drittijiet u r-responsabilità tiegħu elenkati fil-liġi. Il-Ministru Michael Falzon qal li din il-konsultazzjoni issir b'mod prinċipali ma' tfal li jinsabu fis-sistema ta' kura alternattiva. Inkludejna għalkemm kien isir hekk ukoll ta' qabel, speċifikament għal darba tnejjek mhux tlieta fil-liġi fejn qed ngħidu li kull deċiżjoni, kull pass, kull whatever li jsir taħt il-liġi irid ikun l-ewwel u qabel kollox fl-interess tal-minuri. Daħħalna wkoll kunċett ta' konsultazzjoni għajdu li trid illi fil-każi kollha il-minuri għandu dejjem jinstema'